Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l qegħdin nofru l-Quddisa għar-Ruħ Viktorja Tewma. U llum 16 ta' Settembru f'Għawdex qegħdin infakru l-anniversarju ta' twaqqif ta' Djoċesi. Illum ukoll l-Isqof il-ġdid Anton Tewma ser jidħol il-katedral u jpoġġi għall-ewwel darba uffiċjalment fuq il-katedra tiegħu, fil-katedral tiegħu. Għalhekk jew nagħmlu minn din il-Quddisa hekk mument ta' talb speċjali għad-Djoċesi ta' Għawdex u għall-Isqof il-ġdid tagħha biex il-mulej ikompli jgħinu u jkompli jmexxi l-kull wieħed waħda minnha fit-triq it-tajba. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet, paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek u li jint il-Missier ta' kull qotja. Għallimna niżżoħħar li t-tieba tiegħek bla qies, għal ġid kollu li tagħtina u nħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Iżajja. Irrid infakkar il-grazzi tal-mulej, insemma għanja ta' tifħir lil-mulej għal dak kollu li ju għamel magħna u għax kbira kienet il-ħniena tiegħu ma' Iżrael, mexa magħna skont l-imħabba tiegħu, skont it-tieba kbira tiegħu. U qal, iva, huma l-poplu tiegħi, huma uliet li ma jimxux wiċċ bieħor, u hu sar għalihom is-Salvatur fid-dwejjaq kollha tagħhom. Ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvhom għall-imħabba u l-ħniena tiegħu. Hu ħelishom, refaħħhom u għollihom dejjem fl-imoddi. Il-kelma tal-mulej. Imbierek ismek mulej għal dejjem, imbierek ismek mulej għal dejjem. Kuljum imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u ta' min ifaħru wisq u l-kobor tiegħu ma jistax jitqies. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru, il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-eġubijiet tiegħek jitħattu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' ixandru u jiem fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet, it-ġubija tiegħek bla qies ifakru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-mulej tajjeb u ħanin
idum biex jadab u kollu tiba, twajjab il-mulej ma' kulħadd u ħnientu akbar minn kull ma għamel. Imbirek ismek mulej għal dejjem. Kull ma għamilt inrodlok ħajr mulej u ħbibek iberkuk. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Imbirek ismek mulej għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Grazzja lilkom muslim minn Alla missierna u Siedna Ġesu Kristu. Jiena nizzaħħar dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja ta' Alla li ngħatat lilkom fi Kristu Ġesu, li fih intom stanejtu b'kollox, b'kull kelma u b'kull erf, skont max-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Siedna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bla ħtija fil-jum ta' Siedna Ġesu Kristu. Alla iżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' Ibnu Siedna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddiż hu l-isem tiegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marja qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet il-Marija isselmila, it-tarbija qabżet fi ħdana u Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajneh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħli ħinja, għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddiż u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla x-kejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġoħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Hekk f'dan il-jum li fih qegħdin infakru il-bidu ta' din id-djoċesi ta' Għawdex, bħalma qrajna fil-Vanġelu, dan għandu jkun mument tagħna ta' ringrazzjament lill-Alla. Tgħiduli għaliex. Id-djoċesi, meta għandek djoċesi, għandek poplu li qiegħed jgħix flimkien bl-isqof tiegħu. Issa meta għandek poplu flimkien mas-saċerdoti u mal-isqof, nistgħu ngħidu li hemm komunità kompluta, komunità li qed timxi flimkien. U meta għandek komunità qed timxi flimkien, dal-Vanġelu li għadna kemm qrajna u l-Vanġelu ta' qablu isiru aktar reali. Meta Marija ġiet imsejħa mill-Anġlu Gabriel, meta dan l-Anġlu stedinha biex issir Omm Alla,
irnexxiela taċċetta din is-sejħa għax f'qalba diġà kien hemm il-kelma ta' Alla. Allura billi f'qalba u f'moħħha kien hemm il-kelma ta' Alla, kienet taf x'kellu jiġri, meta dak l-anġlu mar iħabbrilha, ifhemet x'kienet is-sejħa tagħha u aċċettat. U b'dan il-mod twieled Ġesu. Meta għandek dioċesi, żgħira kemm iżgħira bħal mi d-dioċesi tagħna, u forsi għaż-żgħira ħafna aħjar, il-kelma t'Alla ikun hemm assikurazzjoni li qed tiġi mxandra. Pereżempju differenza bejn id-dioċesi ta' Għawdex u d-dioċesi kbira fil-Brażil fejn għandek miljuni u eluf kbar fid-dioċesi waħda, l-isqof ma jkunx kapaċi jissorvelja impossibbli umanament li jkun jaf eżatt x'inhu jiġri. Aħna hawnhekk qegħdin fid-dioċesi fejn l-isqof kważi jaf il-kulħadd. U dik tista' tassigura hands-on experience fejn il-kelma t'Alla li qed tiġi mxandra tkun sorveljata b'mod aħjar. U b'dan il-mod imbagħad dak li nħossu fil-qalb tagħna jekk aħna nkunu qrib tal-kelma t'Alla, nkunu kapaċi aktar nisimgħuh u nifhmuh. Għalhekk nistedinkom biex illum hekk nitolbu u nagħmlu talba speċjali mhux biss għad-dioċesi u d-dioċesi aħna mhux l-istruttura, imma wkoll għall-isqof ta' din id-dioċesi. Kemm l-isqof il-ġdid Anton Tewma li l-lejla ħajkun insedjat fil-katedral tiegħu, ejjew nitolbu wkoll għall-isqof Mario Grek li qed jibda il-missjoni tiegħu ġewwa Ruma u anke għall-isqfijiet oħra li ħarġu minn din id-dioċesi, pereżempju l-isqof tal-Libja, l-isqof li hemm il-Peru. Dawn kollu huma frott ta' din id-dioċesi. Il-ħafna missjonarji li huma maqudin magħna. Ejjew nitolbu l-mulej biex din id-dioċesi li qed tagħti u li tat ħafna frott fil-passat tkompli tagħti l-frott. U l-frott jiġi minn dan li għadna kemm qrajna, mis-smieħ tal-kelma t'Alla. Għax jekk ma jkollniex smieħ tajjeb ta' din il-kelma, Alla jista' jitkellem, Alla jista' jsejjaħ, però l-vuċi tiegħu ma nindunawx li hi tiegħu. U l-vuċi t'Alla tintilef fost ħafna il-ħna oħrajn. L-ekkew illum nagħmlu di talba tagħna d-dioċesi, jew nitolbu mhux biss għall-isqof imma għalina l-koll biex kull meta l-mulej jsejħilna anke għal affarijiet żgħar, anke għal deċiżjonijiet żgħar fil-familji tagħna, aħna nkunu kapaċi nweġbuh. U jekk ngħidu iva l-mulej bħal m'għamel f'Marija, Ġesu jkompli jitnissel fil-ħajja tagħna, għall-ġid tagħna u għall-ġid tal-oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-sanumu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam inbeli wies kont il-kotba mqassam. Tala s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandi jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda l-maħftad nubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U t-leżi sejju s-sappuraċ resqu t-talb tagħna lill-Missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanin l-ewwel qabel kollox għad-dioċesi ta' Għawdex
u għall-Isqof Anton Tewma. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin għalina l-koll li nagħmlu parti minn din id-djoċesi biex kull wieħed waħda minna juża id-doni li inti tajtna għal ġid tal-oħrajn. Nitolbu. Fuq l-eżempju ta' Marija li wara li aċċettat is-sejħa warfet li Ġesu kien f'ġufa marret tfaħħar lil Marija, nirringrazzjawk u nfaħruk mulej għal dak kollu li jint għamilt magħna permezz tad-djoċesi ta' Għawdex. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll il-pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju. Għamel li f'dan is-santwarju jkomplu jsibu il-ferħ u l-għena tiegħek. Nitolbu. U issa fiskiet jew irresqu t-tal personali tagħna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Itolbu tibli s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżikħajra l-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna neqdew bih għal glorja ta' ismek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għaxxekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl aw minn tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Viktorja, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missej li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. O Alla, offrejnilek brat ta' ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li għamiltulna ikel spiritwali biex jimla l-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu f'dawn id-doni ta' ferħ u qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u li jkun jistħoqilna ġid ieħor minn għandek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.